L-ideja bdiet jew nibtet mill-fatt li aħna ħafna drabi nifqu nikdbu mal-iskola. Ħafna drabi l-kitba tagħna forsi mbagħad tispiċċa jew forsi xi riċetta jew xi lista tax-shopping, eċċetera, u daqshekk biss. Kliem li jaqqat, kliem li jifred, din hija inizjattiva formata workshops immirati lejn il-komunità bittir li l-istess komunità tikteb u tesplora l-kliem li nużaw ta' kuljum. Dan huwa proġett iffinanzjat mill-Gozo Regional Development Authority u biex jgħidilna aktar dwar dan kollu llum ser niltaqgħu mal-awtur Francesco Grech. Dan il-proġett jesplora kif nistgħu nibqgħu nikdbu u s-suġġett li ħanieħdu qisna waqt dan il-workshops u li qed nieħdu waqt dan il-workshops huma l-kliem ta' kuljum. Għax xi ħaġa li kulħadd juża u interessanti li fil-kliem ta' kuljum hemm ċertu kliem li jaqqat u ċertu kliem li jifred. U f'dal workshops nesploraw ftit dit-tensjoni ta' kif kelma waħda pereżempju ħa nieħdu l-kelma dar. Kif il-kelma dar tista' taqqat imma fl-istess ħin tista' tifred ukoll. Bħala workshops għadin tajjeb ħafna, bħalissa għandna numru vera sabiħ ta' parteċipanti waqt dal-workshops u li jagħmilhom aktar interessanti wkoll li hemm taħlita ta' nazzjonalitajiet. Fatt il-workshops huma kollha multilingwi, ġew mhix biss Malti u Ingliż imma għandna lingwi oħrajn ukoll. Hemm metajiet differenti. Ġifieri dal-workshops huma wkoll interġenerazzjonali u tibda tara anki il-mod ta' kif jirrakkuntaw in-nies kif inbidel, ġifieri minn ġenerazzjoni li għandha ċertu żmien u ġenerazzjoni li għadhom iżgħar. Sfortunatament dal-ispazji naqsu ħafna fejn għandna din il-komunikazzjoni bejn ġenerazzjonijiet differenti. Apparti l-kitba qed noħolqu wkoll spazju fejn fihom ġenerazzjoni differenti li kieku ma jiltaqgħux, nazzjonalitajiet differenti li kieku ma jiltaqgħux, qed jiltaqgħu qed jirrakkontaw dal-istejjer lil xulxin permezz ta' dal-kliem ta' kuljum. Il-kitba ċerdim ma ngħidix jien tgħidha l-psikoloġija, l-kitba sservi primarjament biex anki dak li kun għaddej minn ġofina jew sibiet ta' ġofina jiġu aktar bl-Ingliż hemm il-kelma manageable jew l-istejjer jew l-sibiet li jkollna meta tiktibhom u tarahom fuq il-karta isek qed tpoġġihom fuq medium li huwa contained, mentri f'moħħok li sibiet forsi ma jkunux daqshekk contained. Ġifieri dik primarjament waħda mir-raġuni tal-fejn qed nagħmlu dawn il-workshops. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Gozo Regional Development Authority li offrit il-fondi biex actually jisiru dawn il-workshops.